L-amministratriċi maħtura mill-qorti biex tuħsib l-stationery Mafkar Gift Box fis-Siġġiewi li kien jappartieni lil Francine Farrugia iddeskrivit quddiem il-qorti kif sabet diżordni totali fil-ħanut u kundannat in-nuqqas ħieħ ta' kooperazzjoni min-naħa tal-akkużata. L-avukat Helga Buttigieg qalet illi kienet qed tirrinunzja r-wol tagħha u saħansitra rrifjutat li titħallas għall-ħidma tagħha billi kienet sabet illi kienet impossibbli tamministra n-negozju minħabba l-imġiba ta' Farrugia illi ripetutament injorat l-istruzzjonijiet minkejja li kienet taħt ordni ta' friżar tal-assi. Farrugia kienet attendit biss laqa waħda mill-laqat ta' kull nhar ta' ħamis li kienu maħsuba biex issir koordinazzjoni mal-amministratriċi. Għal-qbija tal-appuntamenti kollha qalet li kienet ma tiflax. Buttigieg xedet li l-akkużata kienet tiddeċiedi dwar l-operat tal-ħanut waħda u tinforma lill-amministratriċi aktar tard bil-posta elettronika minkejja li l-kontroll tal-stationery kellu jkun fidejn l-amministrazzjoni maħtura mill-qorti. Meta ħadet il-kontroll tal-ħanut, l-amministratriċi sabet ħerba sħiħa. Il-ħanut kellu 4 ħaddiema, numru illi hija qalet li kien ferm ola minn dak li seta' jiflaħ in-negozju. Huma kellhom jiddiskutu possibilità ta' tnaqqis ta' dawn il-ħaddiema iżda Farrugia waħda keċċiet 2 minnhom. U dawn imbagħad marru għand l-amministratriċi u qalu li qatt ma kienu tħallsu taxxa ta' dħul jew kontribuzzjonijiet tas-sigurtà soċjali. Sar magħruf ukoll li kien hemm irregolaritajiet finanzjarji. Il-kont ta' l-stationery kellu 6,000 euro, iżda mbagħad tela 13,000 euro mingħajr l-ebda spjegazzjoni. Malta Post li topera sub-post office fil-ħanut informat lill-amministratriċi li Farrugia kienet dovuta aktar minn 45,000 euro lill-kumpanija. Meta kienet mistoqsija dwar dan Farrugia qalet li kellha 25,000 euro moħbija f'sejf illi l-pulizija ma kinux sabu waqt it-tfittxijiet. Michele Farrugia attendiet laqa waħda mal-avukat ta' Malta Post u ta' 4,670 euro hija naqset milli tattendi 3 laqgħat oħra fejn dejjem qalet li kienet ma tiflax. U dim dawn iċ-ċirkostanzi kollha l-qorti ordnat lill-pulizija sabiex janalizzaw id-dokumenti ppreżentati fis-seduta u jinvestigaw ksur tal-ordni ta' friżar filwaqt li issa ġiet maħtura amministratur ġdid flok Buttigieg.